Inselmulkom. Din hija xandira diretta għal darb'oħra mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn se nwaslulkom il-Lectio Divina f'dan is-sitħat tal-Għid, illum il-ħadd 5 ta' Mejju. Dan hu il-kmandament li nagħtikom illi tħobbu lil xulxin. L-imħabba hija l-kelma li Ġesu iħallilna bħala kmand sabiex aħna ngħixu u hekk ikollna l-ħajja fih. Nagħtu bidu billi flimkien ma' dawk li qed janimaw il-kant inkantaw flimkien l-ewwel innu Waslet is-sija. Waslet is-sija nissir qaddis biex inti semmaħ lil-liber tiegħek għax din il-ħajja li fuq il-koll lilek biex dawn li tajtni jgħixu l-koll miegħek nissir qaddis ħarisom f'ismek dawk li inti tajtni nitlob għalihom kif int bagħtlili hekk jien nibgħat lilhom għax jien ħabbejthom kif ħabbejtni int u għal dak kollha li jemmnu fija kif inti fija u jiena fik hekk huma jkunu waħda fina biex il-ferħ tagħhom ma jispiċċa qatt. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej Ġesu, qegħdin f'din il-mixja lejn l-istennija tal-Ispiritu Santu. Enna mulej nejxu il-frott tal-qawmin tiegħek. Enna nejxu mulej il-vera mħabba fil-ħajja tagħna biex bekk aħna tassew inħobbu lilek u lill-proxmu tagħna. F'din laqa mulej il-lejla ninaqdu wkoll ma' tant ħutna li jixtiequ jagħmlu mixja spiritwali, mixja ta' konverżjoni, imma nitolbu fuq kollox biex flimkien ikonna il-ferħ veru. Minkejja ix-xogħol, minkejja l-isfidi, minkejja il-mart tal-ħajja tagħna. Glorja l-Missier lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Alleluia, alleluia,
Qari mill-Vanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kif ħabni missieri hekk ħabbejtkom jien. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabbti, kif jien ħarist il-kmandament ta' missieri u qiegħed f'imħabbtu. Għedtilkom dan biex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejthom jien. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li nikmandakom. Ma nsejlkomx għaddejja għax il-għaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu lili imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikmandalkom li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Araw ximħabba qawwija għandu għalina l-missir. Araw ximħabba qawwija għandu għalina l-missir. Li lilna jqisna bħala unit. Ximħabba qawwija għandu għalina l-missir. Araw ximħabba qawwija għandu għalina l-missir. Li lilna jqisna bħala unit. Bħala unit. Nistħajjel li flimkien ma' Ġesu u ma' d-dixxipli l-lejla aħna wkoll qegħdin magħhom fiċ-ċenaklu. Għaliex dan id-diskors, din is-silta tal-Evanġelju li qegħdin nisimgħu, Ġesu qiegħed jgħallimha fiċ-ċenaklu. F'dak il-mument tant qawwi u għażiż, dak il-mument ta' qadi imma fuq kollox ta' mħabba tal-aħħar ċena fejn Ġesu kien qiegħed iħares lejn l-ikbar sija tal-imħabba meta Ġesu ta' ħajtu għalina fuq is-salib. Ħanibdew għalhekk infarku flimkien, naqsmu flimkien din il-kelma ta' Alla l-lejla biex nieħdu dejjem mis-sugu tagħha, biex nieħdu dejjem mill-benna tagħha għal ġid tal-ħajja tagħna spiritwali. Qegħdin il-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 15, il-versi 9 sa 17. Ħanaqraw flimkien l-ewwel vers, il-vers 9. Kif ħabni missieri, hekk ħabbejtkom jiena, ibqgħu fl-imħabba tiegħi.
La darba Ġesu kien qiegħed fl-aħħar mumenti mal-apostli tiegħu fiċ-ċenaklu fl-aħħar ċena, Ġesu qiegħed jgħidilhom it-testament tiegħu, qed jgħidilhom ix-xewqat l-iktar importanti li għandu huwa għalina. Fil-fatt dan id-diskors fil-Vanġel ta' San Ġwan qiegħed mill-kapitli 13 sal-kapitli 17 fejn imbagħad naraw il-Ġesu jiġi kundannat u naraw it-triq tas-salib. Dan ngħidulu l-aħħar diskors ta' Ġesu, il-farewell tal-aħħar. Kif ħabni missieri jgħidilhom Ġesu lill-apostli, u hemmhekk qegħdin naraw mhux biss kollegament mal-allegorija mat-tixbieħa li smajna il-ħadd li għadda, Ġesu it-sok tad-dilja u aħna l-frijej biex inkunu maqudin miegħu u nagħmlu l-frott. Imma qegħdin naraw ukoll illum li din l-għaqda ġejja mill-missier. Kif ħabni missieri. Il-kelma kif bil-Grieg katos. Kata os. Kata ġifieri xi ħaġa li tinżel mis-smewiet. Allura għandna oriġini divina. L-oriġini tal-imħabba. Din l-imħabba tal-missier qiegħda fl-iben, qiegħda f'Ġesu. U hawnhekk naraw ukoll il-kristoloġija, id-divinità ta' Ġesu. Ġesu Alla u bniedem. Ibqgħu fl-imħabba tiegħi. Il-ħadd li għadda il-kelma li kienet tidwi l-iktar kienet tibqa'. Il-fera tibqa' maquda mat-sok. Aħna nibqgħu maqudin ma' Ġesu. Illum ukoll għandna diversi kelmiet jidbu f'din is-silta. Fosthom il-kelma imħabba illi fis-silta tal-lum narawha 9 darbiet. Il-kelma, il-verb imħabba, imħabba vera, agape, f'San Ġwan insibuha 38 darba. U propju 31 darba minn dawn it-38 jinsabu f'dan l-aħħar diskors ta' Ġesu. Ara Ġesu it-testament tiegħu huwa testament tal-imħabba għalina. Dan aħna narah f'episodji oħrajn fil-Bibja. Pereżempju fil-Magħmudija ta' Ġesu, fit-trasfigurazzjoni ta' Ġesu. Tiftakru il-leħen mis-sema, il-leħen minn ġosħab, dak huwa l-leħen tal-missier. Fil-Magħmudija il-leħen jgħid inti ibni, aħna naqrawha il-Aziz, però propjament fl-oriġinal qiegħda il-maħbub. Bik nitaxxa. U fit-trasfigurazzjoni il-missier għal Ġesu jerġa' jgħid danu ibni il-maħbub isimgħu lilu. Mela l-imħabba tal-missier qiegħda fl-iben. U issa Ġesu qed jistedinna biex aħna nibqgħu f'din l-imħabba. Kelma oħra li tidwi fis-silta tal-lum hija l-kelma ibqgħu.
Bl-Ingliż għandha sens isbaħ, to abide, mhux sempliċement to remain. Biex inkunu eżatti, Ġesu qed jgħidilna ibqgħu għejxu fl-imħabba tiegħi. Fil-fatt, id-dixxipli ta' Emmaus, meta Ġesu kien se jagħmel ta' birruħu se jkompli il-vjaġġ u ż-żewġ dixxipli waslu id-dar, huma qalulu ibqa' magħna mulej. Imma proprjament qalulu ibqa' magħna mulej biex tgħix magħna. Ibqa' magħna mulej. U l-mulej verament qiegħed magħna. Il-mulej li bena it-tinda tiegħu fostna. Il-verb ta' Alla sar bniedem u għammar fostna. Kif jibda il-Vanġelu ħuti San Ġwan. U għalhekk jekk Ġesu huwa l-iben ta' Alla għandu l-imħabba tal-missier, l-imħabba ta' Alla, il-preżenza tiegħu fostna hija verament il-preżenza ta' Alla. Hija x-xekina li kienu iħarsu lejja il-lut fit-tinda tal-laqa, fit-tempju. Imissa aħna fl-inkarnazzjoni, fil-preżenza fostna ta' Ġesu. Nisimgħu ftit lil San Pawl, għaliex San Pawl din l-imħabba ta' Ġesu fostna jarbilha għaliex għexa verament. Lir-Rumani il-kapitlu 5 il-vers 8 jgħidilhom iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina, aħna li konna għadna mitinbin. U jkompli fl-Efesin il-kapitlu 3. Biex skont il-għana tal-glorja tiegħu jagħtikom li permezz tal-Ispirtu tiegħu tissaħħu fil-bniedem ta' ġewwa u li Kristu jammar f'qalbkom permezz tal-fidi biex tniżlu l-eruq tagħkom fl-imħabba u fuqha tibnu ħajjitkom. B'hekk kunu tistgħu tifhmu flimkien mal-qaddisin kollha x'inhu l-wisa u t-tul, il-għoli u l-fond tal-imħabba ta' Kristu. Tarfu kemm din l-imħabba ta' Kristu tisboq kull erf biex timlew bil-milja kollha ta' Alla. Irid inkompli ħuti nfissrilkom din l-imħabba vera, din l-imħabba ta' Alla x'inhi. U għalhekk niġu għall-innu tal-imħabba ta' San Pawl fl-ewwel ittra tiegħu lill-Korintin, il-kapitlu 13, il-versi 4 sa 8. L-imħabba taf tistabar u tħenn. L-imħabba mhijiex għajjura, ma tintefax bija nfisha, ma titkabbarx fuq l-oħrajn, ma tagħmilx dak li mhux xieraq, ma tfittix dak li hu tagħha. Xejn ma tinkorla, ma żżommx f'qalbha għad-deni, ma tifraħx bl-inġustizzja, imma tifraħ bil-verità. Kollox tgħader, kollox temmen, kollox tittama, kollox tissapporti. L-imħabba ma tintemm qatt. F'dan l-ewwel vers li qrajna llum, il-vers 9, il-kelma mħabba insibuha 3 darbiet. Ħanaraw issa kif tiżvolġi din is-silta. U nisemgħu l-kapitlu nisemgħu il-vers 10. Jekk tħarsu l-kmandamenti tiegħi, intom tibqgħu f'imħabti kif jien ħarist il-kmandamenti ta' missieri u qiegħed f'imħabtu. Qegħdin nifhmu ftit id-dinamika kif qegħdin jiżvolġu dawn l-affarijiet. Biex nibqgħu fl-imħabba ta' Ġesu li hija l-imħabba tal-missier,
Irridu nħarsu il-kmandamenti. Aħna il-kmandamenti forsi ħarisna lejhom b'mod ħażin għaliex inħarsu lejhom bħala impożizzjonijiet jew projbizzjonijiet. Il-kmandament mhux hekk ħuti. Il-kmandament anke l-kelma Griega entole li ġejja miż-żewġ kelmiet telos, jiġifieri fid-direzzjoni, f'pożizzjoni lejn il-perfezzjoni, f'pożizzjoni lejn skop aħħari, l-iskop tal-ħajja dejjem, għalhekk il-kmandamenti huma għajnuniet, huma toroq biex aħna jkollna l-ħajja ta' dejjem. Il-Lut jisejħu l-kmandamenti it-Torah u jħarsu lejn it-Torah bħala triq. Anke l-kelma Maltija triq tqarreb ftit lejn il-kelma Ebrajka Torah. Għaliex l-10 kmandamenti ħuti huma verament 10 toroq biex aħna jkollna l-imħabba ta' Alla ġewwa fina. Imma aħna x'jiġrina ħuti, aħna neqgħu għal dik l-imħabba li mhijiex l-imħabba ta' Alla, neqgħu għal dik l-imħabba tad-dinja. Nippruvaw nirregolaw kull ħaġa li hawn fid-dinja skont l-interessi u l-ambizzjonijiet tagħna. U din għamlu għall-Lut fl-Antik Testament meta ħolqu 613 il-preċett. Kellhom l-10 kmandamenti, għamlu 613 il-preċett ieħor. Liġijiet dwar ir-rabta mal-festi jgħidulhom ħuqqiem, il-liġijiet li regolaw il-ħajja ċivili u soċjali, il-mixpat, liġijiet marbutin mal-ħajja pubblika u l-editti, id-dat. 365 minnhom kienu projbizzjonijiet, ma tagħmilx hekk, waħda għal kull ġurnata tas-sena. Filwaqt li 248 kienu impożizzjonijiet. Xuma kienu jemnu li daqshekk kien hemm partijiet fil-ġisem tal-bniedem. Imma x'ġara? Ħolqu dan il-preċetti biex imbagħad warbu l-10 kmandamenti. U verament hekk għamlu. Dew jgħidu inti se tagħmel offerta fit-tempju u din tiffrankalek milli tieħu ħsieb il-ġenituri tiegħek, ir-raba' kmandament, il-liġi tal-korban. U aħna mhux hekk qegħdin nagħmlu fid-dinja tal-lum. Nivvintaw liġijiet fuq liġijiet. Imbagħad ma niddarsux għaliex inkissru u nawġu l-10 kmandamenti. Liġijiet biex inħarsu l-annimali li huwa importanti, li huwa sew. Ma mbagħad ma niddejqux ngħidu favur l-abort, iqtil tal-iktar persuna innoċenti li hawn fid-dinja. It-tarbija fil-ġuf tal-om. Għaliex dan kollu, għaliex żbaljajna il-mira, għaliex m'għandniex l-imħabba ta' Alla ġewwa fina. U din naraw x'tagħmel l-imħabba umana. U għalhekk titħawwat tgħid imma din l-imħabba x'inhi enigma. Tnejn li jkunu nataw għal xulxin
resqu xulxin fl-imħabba. Imbagħad ma jridux iħarsu lejn xulxin, pjuttost jridu joqtlu lil xulxin. U dawn l-elementi ta' tkissir ta' relazzjoni ta' mħabba mhux biss fil-familja, jiġu fil-komunità, jiġu fis-soċjetà, jiġu bejn il-pajjiżi. Din mhix l-imħabba ta' Alla ħuti. Din l-imħabba tagħna kif irriduha aħna, kif jaqbel lilna, skont il-kejl tagħna. Il-kmandamenti mhumiex impożizzjonijiet, mhumiex obbligi, imma pjuttost huma sikurezza, huma s-sigriet biex aħna jkollna il-ħajja tas-sew. U għalhekk San Pawl nerġa' nissellef minn għandu mill-littra tiegħu mill-Galatin, il-kapitlu 5 il-vers 14 jgħid hekk: il-liġi kollha tinġabar f'liġi waħda, ħobb lil għajrek bħalek innifsek. U fl-ittra lir-Romani jerġa' jgħid hekk: l-imħabba hija l-qofol tal-liġi ġdida fi Kristu. Tkunu obbligati lejn ħadd ħlief li tħobbu lil xulxin. Kull min jħobb iħares il-bqija tal-liġi. Għax il-kmandamenti la tagħmilx adulterju, la toqtolx, la tisraqx, la tkun xrejb u kull preċett ieħor u li ma hu kollha jinġabru f'kelma waħda: ħobb il-proxmu tiegħek bħalek innifsek. L-imħabba ma tagħmilx deni lill-proxmu, mela l-imħabba hija l-milja tal-liġi. Mela ħuti biex aħna jkollna din l-imħabba ta' Kristu fina, iridu nħarsu il-kmandamenti. Importanti li Ġesu mhux qiegħed jikkopja l-imħabba tal-missier u jagħtijina, jiġifieri cut and paste. Le, qiegħed jgħaddijina. Hija l-imħabba tal-missier verament tinsab fina. L-ewwel littra San Ġwan, il-kapitlu 2 il-vers 5: iżda kull min jżomm il-kelma tiegħu fih hemm tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Dan narfu li aħna fih. Qegħdin nifhmu għalhekk ħuti is-sigriet ta' kollox, id-differenza. Kieku jkollna l-imħabba ta' Alla ġewwa fina. L-imħabba ta' Alla tgħinek ma żżommx qalbek, tgħinek taħfer, tgħinek tirrikonċilja u mhux iżżomm il-mibeda, l-ispirtu ta' rabja u l-ispirtu tal-vendetta. U għaliex dan kollu ħuti? Il-vers 11 ħajkompli jgħidilhom Ġesu l-Apostli u l-lejla qed jgħid lilna li aħna din nisemgħu. Qedtilkom dan fil-Malti għandna s-singular, però propjament plural. Qedtilkom dawn l-affarijiet sabiex il-ferħ tiegħi ikun fikom u biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Għalhekk mela dan kollu. Għalhekk mela l-insara persegwitati huma ferħanin għaliex għandhom l-imħabba ta' Alla ġewwa fihom. Għalhekk min hu marit u għandu l-imħabba ta' Alla ġewwa fih mhix qed jaqta' qalbu imma ferħan għaliex għandu din l-imħabba ta' Alla ġewwa fih. U dan ħuti huwa il-veru ferħ.
Issa dan kollu, din id-dinamika kollha, l-imħabba tal-missier, l-imħabba ta' Ġesu, l-imħabba ta' Alla ġewwa fina, hawnhekk għandna ħuti il-frott tal-Ispiritu Santu. Hawnhekk jidħol l-Ispiritu Santu. U hawnhekk qegħdin naraw għalhekk il-familja, il-komunità, il-komunjoni ta' Trinità. Alla wieħed fi 3 persuni. U għalhekk Ġesu jgħidilna aħna niġu nagħmlu għandu min jilqa' din il-kelma tiegħu u l-imħabba tiegħu. Nerġa' nikkwota mill-littra ta' San Ġwan l-ewwel waħda il-kapitlu 1 il-vers 4. U qegħdin nikdbu dan biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Ġesu qiegħed jgħid, l-Evanġelista qiegħed jikteb, hija l-kelma t'Alla. U s-Salm 112 jgħid, ħin il-bniedem li jibża mill-mulej li jitaxxaq ħafna bil-kmandamenti tiegħu. Dan huwa ħuti il-ferħ Paskwali, il-ferħ tal-Għid, mhux il-ferħ tad-dinja. Mhux il-ferħ tad-dinja. Huwa ferħ għalhekk li żgur id-dinja tal-lum hija qaċċana għalih. Imma ħafna drabi aħna nerġgħu niżbaljaw fit-treasure hunt tagħna tal-ħajja tagħna. U nfittxu dan il-ferħ fil-pjaċiri sesswali, fil-flus, fid-droga, fl-ambizzjonijiet. Niġu għal vers 12. Dan hu l-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. L-imħabba vera, l-imħabba ta' Alla, agape, m'għandix xkejl. Agape mingħajr interessi, imħabba diżinteressata. U din l-imħabba ta' Ġesu urija propju f'dan il-mument taċ-ċinaklu meta huwa beda jaħsel saqajn ir-riġlejn tal-Apostli u waqqaf iż-żewġ sagramenti importanti, l-Ewkaristija u s-saċerdozju. Dan hu l-kmandament tiegħi mhuwiex obbligu ħuti, kmandament mhuwiex obbligu. Kmandament huwa assigurazzjoni biex aħna jkollna il-veru ferħ. U biex ikollna l-veru ferħ, bħalma Ġesu ħabna, aħna wkoll irridu nħobbu lil xulxin. Anke lil dawk li forsi jagħmlulna ħajja ftit diffiċli. Forsi xi ħadd fil-familja tiegħek, forsi xi ħadd li jaqgħad qrib tiegħek jew fuq il-post tax-xogħol. Rridu nħobbu lil kulħadd. Naħseb smajtu Nelson Mandela. Nelson Mandela kien il-mexxej ta' South Africa bejn il-1994 u l-1999. Però qabel huwa kien tkellem ħafna dwar id-drittijiet tas-suwed fl-Afrika, fis-South Africa, għaliex kienu mkasbrin mill-bniedem tal-Ewropa u fil-fatt ġarrab ukoll il-ħabs u għamel il-ħabs bejn l-1962 sal-1990, kważi 28 sena, 27 sena, meta spiċċa l-apartheid. L-apartheid hekk kien ifisser, jiġifieri segregazzjoni, inwarbu s-suwed minn mal-bniedem Ewropew. U
Nelson Mandela meta ħareġ mill-ħabs kien għajjin ħafna, kien marit ħafna bit-tuberkulożi għaliex kien jgħix ċelel li kienu umdi ħafna, għal-jiena naħfer l-edewwa tiegħi. Issa Nelson Mandela ma kienx Kattoliku, kien Metodist, kien Nisrani Protestant. Imma qal bekk jiena ħfirt u rbaħt lill-edewwa tiegħi. Għax kieku ma ħfirtilhomx, kieku l-għadu tiegħi rebaħni darbtejn. L-ewwel darba rebaħni meta tafani fil-ħabs, u t-tieni darba rebaħni għaliex ngħix ħajja fir-rabja, fil-vendetta u ma jkollix il-ferħ u l-paċi u l-armonija fil-qalb tiegħi. Mela ħuti dak li għandna l-Ġesu inħobbu lil xulxin ifisser li nħobbu lil kulħadd. Fil-fatt hekk qal Ġesu propju fil-bidu ta' dan id-diskors fl-aħħar ċena. Il-Vanġelu ta' San Ġwan, il-kapitlu 13, il-versi 34. Nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. Hekk ukoll ħobbu intom lil xulxin. Eżattament bħal dan il-vers 12 tal-kapitlu 15. Niġu għal-vers 13. Il-vers 13 huwa il-vers ċentrali. Huwa il-vers fin-nofs f'dawn id-disa' vrus li qrajna. Jiġi l-ħames wieħed għandu 4 versi qablu u 4 versi wara. Allura l-vers ċentrali u l-iktar importanti u kollox huwa marbut miegħu. Jgħidilna hekk Ġesu, ħadd ma għandu mħabba ikbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. U għalhekk din l-imħabba narawha fil-qofol tagħha fuq is-salib. Il-ktieb il-kbir li jsejjaħlu San George Preka. L-imħabba li wieħed jagħti ħajtu għall-oħrajn. U fil-fatt din kienet ix-xewqa ta' Ġesu sa mill-bidu ta' dan id-diskors li qed jagħmel l-Apostli fl-aħħar ċena. Ħanaqraw ftit il-kapitlu 13 l-ewwel vers meta jibda dan id-diskors taċ-ċenaklu. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi mid-dinja għalant il-missier u li kien ħab lil tiegħu fid-dinja, baqa' jħobbhom sal-aħħar. Baqa' jħobbhom sal-aħħar. Issa din bil-Grek sal-aħħar hija entelos bħalma qedna għall-kmandamenti. Iġifieri dan huwa l-kmandament din hija x-xewqa tal-imħabba ta' Ġesu. Issa din il-kelma nerġa' nsibuha fejn? Fil-kapitlu 17 il-vers 30. Kollox mitmum, bil-Grek tetelestai. Kollox mitmum, aħna forsi nifhmu ħażin, kollox jisuspiċċa, le mhux hekk, kollox komplut. Kollox wasal għal milja tiegħu. Dik hija l-aħħar kelma li qal Ġesu. Mhux kollox spiċċa, anzi kollox qiegħed jibda. Kollox wasal għal perfezzjoni. Għaliex? Għaliex huwa ta' l-imħabba tiegħu għalina. U għalhekk aħna nistgħu verament nintmantnu, niklu minn din l-imħabba tal-missier. U b'dan il-mod ħuti li l-ħajja tagħna tista' tagħmel sens. Nerġa' naqra mill-ewwel ittra San Ġwan li smajnija wkoll
fil-liturġija tal-lum, il-kapitlu 3, il-vers 16. Dan naslu biex narfu x'inhi l-imħabba li Ġesu Kristu ta' ħajtu għalina. Aħna wkoll mela għandna nagħtu ħajjitna għall-aħwa. U San Pawlu Rumani, kapitlu 5, iżda Alla urina l-imħabba tiegħu meta Kristu miet għalina. Aħna li konna għadna mitinbin. Ma din l-imħabba ta' Kristu deret fil-qofol tagħha fuq is-salib. U għalhekk ħuti ma nistgħux ngħidu li aħna maħniex maħbubin. Aħna għandna l-imħabba ta' Alla. Anke jekk kulħadd jibgħodok, m'għandikx tiġi fi kriżi għaliex aħna maħbubin minn Alla. Fil-fatt, il-psikologu Norveġiż Finn Skårderud jikteb: The deepest experience of shame is to express one's love only to experience rejection. I am not lovable. Di ma tapplikax fil-psikoloġija tan-Nisrani. Anke jekk aħna nħossuna maħniex aċċettati, anke jekk inħossuna maħniex maħbubin, aħna għandna ħuti l-imħabba ta' Alla ġewwa fina. Issa Ġesu se jkompli iża waqa' se jgħidilna hekk ara Ġesu, intom ħbiebi, aħna ħbieb ta' Alla. Aħna kemm nkunu ferħanin meta nkunu ħabib ta' xi VIP. Mhux hekk għaliex nkunu nistgħu nagħmlu dawn il-ħbibirijiet importanti. Imma aħna għandna nkunu kburin meta nħossuna ħbieb ta' Alla fuq l-istess livell tal-personaġġi tal-Antik Testament, Abraham, Iżak, Ġakob, Mosè, il-profeti. Il-vers 14, intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikmandakom. Il-kelma filos jew kol tfisser imħabba. L-imħabba bejn il-ħbieb. Imma Ġesu qed jgħidilna hekk għax fil-vers 15 se jgħid xi ħaġa oħra. Ħanisimgħu l-vers 15. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu, imma se jaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għaraftulkom. Bejn il-ħbieb m'hemm sigriti, jafdaw kollox li xulxin. U hekk ukoll Alla jagħmel magħna. Kemm kbira din. Alla jaqsam is-sigriti tiegħu magħna. Però din niftħu l-bibien ta' qalbna ħuti. U hemm verżjoni oħra ta' dan il-vers fejn jgħid aħna naqrawha fil-Malti ma nsejħilkomx iktar qaddejja. Hemm verżjoni li tgħid jien qatt ma nsejħilkom qaddejja, skjavi. L-iskjav irid jagħmel dak li jgħidlu ħaddieħor, dak li jgħidlu sidu, m'għandux libertà. Ara aħna bħala uli Alla, bħala ħbieb ta' Alla, aħna għandna l-libertà. U meta nintaqgħu mal-kelma qadi, dik mhux skjavitu, imma hija djakonija. Hija xi ħaġa iktar differenti għax hija ministeru, hija ħidma. Ma nsejħilkomx iktar qaddejja, jew qatt ma sejjaħtilkom qaddejja, sejjaħtilkom ħbieb.
għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għaraftulkom. Hemm din ir-relazzjoni verament sabiħa bejn in-nisrani u Alla. Imma aħna ħafna drabi ħuti nibżgħu minn din ir-relazzjoni. Aħna ħuti ma nħallux lil Alla jaħdem fina, kemm fis-sejħat li jagħmlilna, kemm fl-esperjenzi ta' kuljum li jgħidilna, kemm fiċ-ċirkostanzi tajbin u negattivi li jiġrulna. Aħna nibżgħu nirriskjaw f'Alla. Ara fil-bnedmin ma tantx nirriskjaw u nirriskjaw għaliex nieklu minn dak li jipprepara ħaddieħor. Xi nkunu fit-triq nafdaw li ħaddieħor jobdi ir-regoli tat-traffiku, mhux issib karozza ġejja ma' wiċċek. Jiġifieri nafdaw fil-bnedmin. Allura ħaġa kbira għaliex nirriskjaw f'Alla. San Pawl il-Galatin hekk jgħidilhom fil-kapitlu 5: Immintom l-aħwa intom ġejtu msejħa għal ħelsien mhux skjavitu mela. Imma tiqdewx dan il-ħelsien għal ġisem, iżda aqdu lil xulxin fl-imħabba. Niġu ħuti issa għal vers 16. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa' ħalli kull ma titolbu l-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Fit-trasfigurazzjoni skont San Luqa il-leħen tal-missier li Ġesu jgħid dan hu ibni il-maħtur, il-magħżul lilu jisemgħu. Din ħuti din l-istorja ta' mħabba din għandha l-bidu tagħha minn Alla. Alla għaliex hu mħabba ħalaq. Kieku Alla kien ħażin ma kienx joħloq. Il-ħażin ma joħloqx. Il-ħażin ikisser, jaf, il-ħażin jeqret jaf, jaqsam min-nofs kif tfisser il-kelma diabolos. Mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott. Hawnhekk nerġgħu nintaqgħu mal-frott tal-Ispiritu Santu. U għalhekk ħuti s-silta tal-lum turina il-missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. It-tagħlim dwar it-Trinità. Għal min forsi jgħid li m'hemmx tagħlim tat-Trinità fil-Bibja. U għalhekk ħuti jekk aħna għandna din il-ħajja ta' Alla ġewwa fina, aħna nagħtu dan il-frott. Bħal fera tal-enba maquda mit-zokk, tirċievi s-sustanzi tagħha mit-zokk, tagħmel il-frott tal-eneb. Ħalli kull ma titolbu l-missieri f'ismi huwa jagħtihulkom. U bandoħra fil-kapitlu 16 ta' Ġwanni vers 23 jgħidilna hekk: f'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Fil-jum il-kbir tassew ngħidilkom kull ma titolbu l-missieri f'ismi jagħtihulkom. L-aħħar vers huwa repetizzjoni tal-vers 12. Dan hu li jiet nikmandakom li tħobbu lil xulxin. Dan, eżattament dawn l-affarijiet hu li qiegħed mhux nobbligakom imma qed nagħtikom l-assigurazzjoni biex ikolkom il-ferħ li semmejna biex tagħmlu il-frott.
li tħobbu lil xulxin. Din hija l-aħbar it-tajba ħuti. L-aħbar it-tajba li għandna nisemgħu llum li nħobbu lil xulxin. Hekk qal ukoll San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu il-kapitlu 3 il-vers 11. Għax l-aħbar li smajtu sa mill-bidu hija din li nħobbu lil xulxin. San Pawli Romani jgħid il-kapitlu 12 il-versi 9 sa 10 qisu l-imħabba tagħkom ma tkunx wiġġ ieħor. Tagħmlux il-ħażin, żommu mat-tajjeb, ħobbu lil xulxin bħal aħwa, fittxu li tistmaw lil xulxin. U lill-Efesin x'jgħidilna San Pawl, hekk hu għażilna fih sa minn qabel ħolqien tad-dinja. Aħna fi ħsieb ta' Alla biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Nara dak li jgħid San Pawl fl-ittra tiegħu lill-Filippin fl-ewwel kapitlu. San Pawl jitlob għal komunità tiegħu u Ġesu jitlob għalina llejla. U jien dan nitlob li l-imħabba tagħkom tikber u toktor dejjem iżjed bil-erf u b'kull dehn biex tistgħu tarfu tażlu l-aħjar u mbagħad tkunu safja u bla ebda ħtija fil-jum ta' Kristu. Jalla ħuti din kelma talla, tkompli tibnina, tkompli tiżborna minn dak li hu ħażin u nġeddu t-tajjeb fina, ħalli verament aħna wkoll ninsabu fiċ-ċinaklu nistennew l-inżul tal-Ispiritu Santu fuqna. U nkunu nistgħu nħobbu lil xulxin u jkollna il-veru ferħ anke fid-dinja tal-lum. Glorja l-Missier lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Nqumu bil-wifqa u flimkien nitolbu l-missier tagħna aħna li l-kol aħwa ta' xulxin, aħna li l-kol aħna ħbieb ta' xulxin. Missirna inti fis-smawit, jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek. Tiġi santnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema ebda fl-art. Ħobżna ta' kuljum, għatina llum, għafilna jitlubi tagħna, għafilna jitlubi
zaħallix fleda tiġri isteħlisna min kull deri missirna. Permezz tal-kelma ta' Alla nitolbu l-barka ta' Ġesu, il-barka ta' Alla l-Missier fil-qawwa tal-Ispiritu Santu fuqna, fuq dawk li qegħdin jikkomunikaw magħna llejla, fuq il-familji tagħna, fuq il-morda u l-emigranti tagħna. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Il-veru fer jiġi mill-lajn tal-paċi, il-veru fer jimla il-qalb tal-bniedem u ġiġanar bisħana tal-imħabba, il-vera ħajja timla bil-kuraġġ u slim. Il-veru fer qed jibni dinja ġdida bħal raġġ ta' tama kontra d-lamijiet. Il-veru fer jiġi mid-dawl u d-dija li jittiċar fi qlub nedmin sinċira. Il-verità ifrot l-imħabba vera ma tibża xejn quddiem il-qerq u l-falsità. Il-veru fer jeħles lil-qalb il-sira li tinfex f'Anja vera tal-ħelsien. Il-veru fer qed jiksi d-dinja kollha minkejja l-ħażen u d-dnub fil-qalb tal-bniedem. Fuq il-ġwen ħaj jittajjar b'don tal-grazzja, rikanta Kristu biex ksibna salvazzjoni. Il-veru fer jaqadna l-kol qalb waħda, nejxu fl-imħabba u fil-karità. L-imħabba ta' Ġesu illi jistedinna għalija llum fil-Vanġelu meta jgħidilna ibqgħu fl-imħabba tiegħi nagħtikom dan il-kmandament illi tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien, hija l-enerġija illi tmexxina mhux biss bħala nsara imma bħala bnedmin. Ejjew nżommu din il-kelma f'qalbna matul din il-ġimgħa sabiex tassew il-kelma tal-Alla tkun qiegħda iddawwal il-passi tagħna. Aħna naturalment nerġgħu niltaqgħu għal-Lezzju Divina l-ġimgħa d-dieħla, imma intant infakru illi propju matul din il-ġimgħa l-ħamis li ġej fil-Knisja f'Malta u f'Għawdex niċċelebraw bil-ferħ il-festa tal-Qaddis Malti San George Preka. Għal din l-okkażjoni sejjer isir pellegrinaġġ dioċesan mid-Djoċesi ta' Għawdex immexxi mill-Isqof Anton Tewma nhar it-tlieta li ġej ġifieri Pitada 7 ta' Mejju. Għatfadal ċans għada fid-9 ta' filgħodu li ċemplu l-kurja tal-Isqof fuq 215566
6-1 kif tistgħu taraw fuq l-screens bħalissa u tassiguraw post fuq il-trasport minn Fast Ferry għal Bla tal-Bajda fejn se jsir il-pellegrinaġġ qudiesa mill-isqof fis-6 ta' filgħaxija fil-kappella tal-Midalja Mirakoluża fejn hemm il-fdalijiet ta' San George Breka. Għalhekk jekk għadkom tixtiequ tingħaqdu ma' dan il-pellegrinaġġ ġesan tistgħu tagħmlu dan sa għada fid-9 ta' filgħodu billi tċemplu u tassiguraw biljett mill-kurja tal-isqof. Intant infakru wkoll li qed toqrob il-festa is-solennità ta' Pentekostejt il-50 u s-sibt 18 ta' Mejju lejliet fit-8 ta' filgħaxija fuq it-suntier ta' dan is-santwarju ta' Pinu l-isqof imexxi il-Velja Diċesana ta' Għid il-50. Issa li se tibda wkoll in-novena bitħejja għal din il-festa għażiża ejjew nimtlew bis-sens ta' stennija għal miġja tal-Ispirtu Santu fostna. Ringrazzjawkom illi kontu magħna għal din ix-xandira, natukom il-kumplament tal-lejla tajba jew tal-ġurnata tajba jekk qed tisimgħu jew issegwu din ix-xandira f'ħinijiet oħra ta' ripetizzjonijiet minn qalbna insellmulkom.